From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rrid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti ħejjejt għalina għajnuna xirqa biex nirbħu dejjem aktar in-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li nilqgħu bil-ferħ il-frott tat-tiġdid tagħna u bil-qawwa tiegħu li taħdem fina ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrim il-ktieb tal-erf. In-nies il-ħżiena ma ħasbuhiex sewwa u qalu bejniethom nonżbulu lill-ġust għaliex hu taxkil għalina fi triqitna u kontra l-emejjel tagħna iċanfarna għax niksru l-liġi, jixlina għax immorru kontra it-tagħlim li ħadna. Jgħid li jaraf lill-Alla u jsejjaħ lilu nnifsu bin il-mulej. Għalina u ċanfira tal-femiet tagħna narawh biss taħt għajnejna, idejjaqna. Għax mhijiex bħal tal-oħrajn ħajtu u ma tixbaħ lil ħadd li mġiba tiegħu. Lilna jodna ta' nies folozz, jistmel drawwitna bħal ħaġa moqżiża. Ħieni jsejjaħ it-tmiem tal-ġusti u jiftaħar li Alla missieru. Ħanaraw x'veru kliemu, naraw fl-aħħar x'se jsir minnu. Jekk il-ġust u iben Alla jaqbes għalih Alla u jeħilsu minn qid l-dewwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mewt tal-mistħija għax kif jgħid hu għandu min iħarsu. Hekk ħasbuha imma tqarqu, momija minn ħżunithom. Ma femux il-ħsibijiet moħbija ta' Alla, ma bassrux li hemm il-ħlas għall-qdusija, lanqas marfu li hemm premju għal minu blaħtija. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Qrib il-mulej lejn dawk ta' qalbhom maqsuma. Flimkien? Qrib il-mulej lejn dawk ta' qalbhom maqsuma. Il-ħarsa tal-mulej
fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismaħħom, mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlisom. Flimkien, qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat ta' raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu l-mulej. Flimkien, qrib il-mulej lejn dawk ta' qalbhom maqsuma. Iħarislu għadmu kollu, ebda waħda ma titkissirlu. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu, kull min jistken fih ma jkollux jipatti. Flimkien, qrib il-mulej lejn dawk ta' qalbhom maqsuma. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu baqa' jdur fil-Galilija għax ma rridx joqgħod idur fil-Lodija, billi l-Lut kienu qegħdin ifittxu li joqtluh. Kienet qorbot għall-Lut il-festa tal-Erejjex, wara li ħutu telgħu għall-festa telgħu wkoll mhux bid-der imma bil-moħbi. Xi ħut minn nies ta' Ġerusalemm qalu dan mhuwiex dak li qegħdin ifittxu biex joqtluh. Araw, bwiċċu minn quddiem qiegħed jitkellem u ħadd ma jgħidlu xejn. Jaqgħu tassew li l-kbar tarfu li dan hu il-Messija. Imma dan nafu minn fejn hu. Il-Messija meta jiġi ħadd ma jkun jaf minn fejn ikun ġej. Ġesu huwa jgħallem fit-tempju l leħnu qal, intom lili tafuni u tafu wkoll minn fejn jien ma ġejtx minn rajja, imma hemm wieħed tassew li batni, wieħed li intom ma tafuhx. Jiena nafu għax jiena minn għandu ġej u kien hu li batni. Huma fittxew jaqbduh, iżda ħadd minnhom ma mett idejh fuqu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek, Kristu. Bwiċċu minn quddiem qiegħed jitkellem. Dan huwa li jgħidu n-nies hawnhekk fuq Ġesu fl-Evanġelju skont San Ġwan u qed jiskantaw il għaliex hu qed jitkellem bwiċċu minn quddiem fit-tempju imma jafu li hemm min irid joqtlu. Qegħdin hawnhekk fil-festa tal-Erejjex u is-seba' kapitlu ta' San Ġwan jitkellem propju fuq din il-festa. Ġesu ma kienx sejjer fil-bidu, fil-fatt qabel din is-silta hu raba tiegħu jgħidulu isma' mhux aħjar titla' inti u jgħidilhom le, imma ma tilax mal-ewwel tal-aktar tard kif naraw hawnhekk. Imma ma rridx li jitla b'ħafna storbju, li jitla b'ħafna kjas li jsir għax kienu jafu minnu, imma tela fil-kwiet. Ma telax biex jipprovokhom, imma tela biex jgħallem, biex ikompli iwassal il-bxara tajba. U speċjalment l-enfasi li jagħmel hawnhekk anki li hu mibgħut mill-missier. Ir-rabta tiegħu ħaġa waħda mal-missier. Fl-Evanġelju tal-lum naraw opinjonijiet differenti fuq Ġesu, speċjalment f'kuntrast bejn il-mexxejja reliġjużi u n-nies. Il-mexxejja reliġjużi għalihom Ġesu ridu joqtluh, mhux biss jirrifjutawh, mhux biss ma tawx każ tal-kelma tiegħu u meta raw is-sinjali baqgħu ma jemmnux, imma rridu joqtluh kif jissemma iktar minn darba hawnhekk f'din is-silta.
Imma n-naħa tan-nies differenti, n-nies ishom kienu qed jaħsbu tgħidu l-Messija tgħid mhuwiex il-Messija. Fil-fatt anke qabel din is-silta hemm meta jitkellem fuq l-opinjoni tan-nies hemm li kien hemm min jgħid li hu raġel tajjeb u kien hemm min jgħid li hu ma kienx għax rid iqarraq. Imma hawnhekk qishom diversi minnhom jibdew jaħsbu li dan hu il-Messija. Speċjalment għaliex kien għadhom kif raw is-sinjal tal-fejqan tal-paralitiku u allura qed jgħidu isma' da meta qed naraw dawn is-sinjali mhux is-sinjali ta' meta jiġi l-Messija. Fil-fatt anke wara din is-silta hemm biċċa li tgħid jekk hemm dan is-sinjali x'irid iżjed min ikun il-Messija minn dawn is-sinjali li qed naraw. In-nies diversi minnhom bdew jaħsbu li hu jista' jkun il-Messija. Dawn huma l-opinjoni differenti li għandnaw. Ma mbagħad hemm silt oħra nafu biha aħna fejn hemm stqarrija ta' Pietru li lil Ġesu jgħidlu inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu jgħidlu ħini int. Fil-fatt tolqotna din għaliex il-mument li sar jaf b'Ġesu l-ewwel darba Pietru kien ġieħuh indriju qallu sibna l-Messija. U meta għamel żmien miegħu ikkonferma tassew dan u għamel din l-istqarrija. Għalhekk naraw dawn l-opinjoni differenti illi jagħtu messaġġ lilna importanti anke għal ħajjitna llum. Għaliex hemm min irrifjutah bħalma għamlu l-mexxija reliġjużi u fi żmienna hemm min jirrifjutah il-Ġesu. Hemm min isu ikun f'dilemma jaħseb li hu l-Messija jew mhuwiex isu ikollu opinjoni differenti daqqa hekk. U hemm min jistqarru bħalma għamel Pietru inti l-Messija, inti is-Salvatur tagħna. L-istedina tal-kelma tal-Alla hija biex aħna f'Ġesu narfu tassew hu l-Messija mibgħut biex lilna jsalvana. U hu li jsalvana miegħu nafu li aħna fi żgur. Hu li jurina it-triq, il-verità, il-ħajja. Tolqotna kif Ġesu hawnhekk kien b'wiċċu minn quddiem jitkellem mingħajr biża'. U l-istedina li tagħmlilna l-kelma tal-Alla llum huwa li aħna il-Ġesu narfu fih is-Salvatur, imma wkoll li aħna inwassluh mingħajr biża' bil-kuraġġ kollu. M'għandniex għalfejn nibżgħu anki jekk ikun hemm opinjonijiet differenti, m'għandniex nibżgħu nażlu sewwa qalb ħafna opinjonijiet. Ma għandu jkollna dal-kuraġġ bħalma kellu Ġesu hawnhekk illi b'wiċċu minn quddiem mingħajr sens ta' inferjorità aħna nwasslu lil Ġesu ħaj. Jew nitolbuh il-mulej illum, nitolbuh id-den biex narfuh bħala s-Salvatur tagħna u nitolbuh il-kuraġġ biex inwassluh l-oħrajn. Ġesu li huwa ħaj li huwa s-Salvatur tal-umanità kollha. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem narfuk bħala s-Salvatur tagħna
Inti li inti għalina triq il-verità u l-ħajja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ina mulej biex aħna inwasluk l-oħrajn minar biża bil-kuraġġ kollu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom, fl-isptarijiet, kemm f'Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħtuhom l-għajnuna u s-servizz li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, fl-Art Imqazza, f'Gaza, għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz li l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li llum tiċċelebraw eluq sninhom llum jew dawn il-ġranet biex inti tberikhom u żommhom dejjem fl-imħabba tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ina mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina u Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu tal-għaġeb u jwassalna aktar safja għand dak li waqfu għalina ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna int trażżam fina id-drawwiet ħżiena. Terfanna rruħna lejn is-sema. Tqawwi fina d-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġli jemuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm
ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Ommalla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda għid kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li bħalma inħallu warajna li moddi tagħna u nitlu f'ħajja ġdida, hekk ukoll nitnatfu mid-dnubiet qodma tagħna u niġġeddu b'femiet qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-ħames doni li Dunkarm jitlob għalihom fl-innu Malti, id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-slim, huma doni li ġejjin mingħand il-mulej, għax Dunkarm jallimna nitolbu għati kbir Alla. Id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-slim. F'din it-tielet riflessjoni tiegħi f'dan ir-randan nixtieq li naħsbu ftit fuq id-don tas-saħħa. Aħna mal-ewwel meta naħsbu fuq is-saħħa niftakru fis-saħħa fiżika, imma hemm ukoll is-saħħa psikoloġika, is-saħħa spiritwali.
Kelma oħra sabiħa tas-salvazzjoni li ġabilna Ġesu bil-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet hija l-kelma saħħa, salus. U allura il-kelma salvazzjoni hija propju l-istedina li aħna ngħixu is-saħħa b'mod sħiħ, is-saħħa fiżika li jiena nieħossib tiegħi nnifsi u anki ta' ħaddieħor, is-saħħa psikoloġika li jiena nieħossib it-tranquillità ta' moħħi, is-safa ta' qalbi u koll nejn il-ħaddieħor, speċjalment min ikun f'diffikultà, speċjalment f'diffikultà kbira tas-solitudni. Imma ukoll is-saħħa spiritwali l-aħwa. Aħna wkoll nitolbu biex bħala poplu ikonna wkoll mhux biss is-saħħa fiżika individwali, imma wkoll ikonna s-saħħa bħala nazzjon, ikonna l-futur fit-tul, is-saħħa wara kollox hija dik li l-ħajja tiegħek tagħmilha sabiħa. Aħna ngħidu waħed mill-ikbar doni kbar huwa s-saħħa. X'jista' ħafna minna jgħidu li jkollok kollox imma ma jkollokx is-saħħa. Meta iżdur xi ħadd l-isptar tifhem is-saħħa kemm hija importanti. Ġesu ġej fostna f'dan ir-randan u f'dan lejt imqaddes bħala t-tabib tar-ruħ. U allura hemm bżonn aħna naċċettaw li għandna bżonn it-tabib, allura nifhmu li f'xi aspetti tal-ħajja tagħna aħna morda, imma waqt li nitolbu d-don tas-saħħa, nitolbu wkoll li pajjiżna ikollu l-futur. Jiena waqt li nitlob għad-don tas-saħħa lina, nitlob ukoll għad-don sabiħ tal-ulied, skont kif Alla jrid, skont iċ-ċirkustanzi ta' kull wieħed waħda minna. Imma nifhmu li l-kultura tagħna li l-tarbija twennisa u tilqaħħa hija kultura sabiħa li tassigura s-saħħa tal-poplu tagħna. Dan ir-Rożarju illum niftakru nitolbu għal trabi kollha li għadhom fil-ġuf li għadhom ma twildux biex isibu min jilqaħħom, min jaċċettom, min iħobbhom, min jgħożhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna, ejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera u kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna drubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera u kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omla li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina wala ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minnar tal-infern u ġenera l-wih kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan t-turuframment il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina wala ddaħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 14 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba.
itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob bidu għalina, tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek wara jalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseps li Malik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, u mqaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeolata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu il-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.